Is-sinodu li sar dan l-aħħar f'Ottubru ta' din is-sena 2018 immexxi mill-Papa Franġisku kien jitratta dwar iż-żgħażagħ, il-fidi u d-disċerniment vokazzjonali. Nistgħu ngħidu li dan is-sinodu illi involva ħafna fih il-partiċipazzjoni taż-żgħażagħ kemm dawk li kienu preżenti anke b'mezzi oħrajn li żgħażagħ intervenew u taw il-kontribut tagħhom fil-ħsieb ta' kif żvolġa dan is-sinodu. Nistgħu ngħidu li kien innovattiv għaliex fil-mod ta' kif tmexxa dan is-sinodu minflok kien hemm dokument li ġie minn fuq u mbagħad tqassam lill-bqija tal-membri tal-Knisja. F'dan il-każ il-metodoloġija li ntużat kienet li ż-żgħażagħ ikkontribwew b'mod jew b'ieħor ħalli juru r-realtà li qed jgħixu u b'dan il-mod il-Knisja se tara r-realtà taż-żgħażagħ kif qed jgħixu għallum u minn hemmhekk tislet konklużjonijiet li jgħinu liż-żgħażagħ biex jiddixxernu, jikbru fil-fidi u anke jarfu s-sejħa li Alla qed jagħmlilhom. Meta nħarsu lejn dan is-sinodu f'mument minnhom isemmi wkoll ir-realtà tal-iskejjel Kattoliċi u l-Universitajiet Kattoliċi fejn dan is-sinodu wera l-importanza ta' dawn l-istituzzjonijiet fid-dinja tal-lum fejn qed iqarbu l-Knisja, iż-żgħażagħ fl-ambjent tat-tagħlim. B'dan il-mod f'dawn l-ambjenti tal-iskejjel Kattoliċi u l-Universitajiet Kattoliċi jgħinu liż-żgħażagħ biex jarfu iktar is-sem tal-fidi, jiddixxernu s-sejħa li qed jagħmlilhom Alla, proprju f'dawn l-ambjenti il-bogħod mill-knejjes tradizzjonali jew il-postijiet tat-talb. Bħala konklużjonijiet importanti ta' dan is-sinodu jidher ċar li l-Papa Franġisku qed jgħinna narfu li l-Knisja għandha tkun waħda li toħroġ l-aspett missjonarju tal-Knisja. U b'dan mhux qed jifhem biss dawk li ħallu l-pajjiżhom u jmorru f'pajjiżi tat-tielet dinja, imma qed jirreferi wkoll għal dawk li jistgħu jibqgħu jgħixu fl-istess pajjiż imma li jkollhom mentalità miftuħa, Knisja li tilqa', Knisja li toħroġ tiltaqa' maż-żgħażagħ fir-realtà fejn qed jgħixu u proprju f'dan l-ambjent tal-ħajja ta' kuljum tgħinhom jiddixxernu l-fidi u s-sejħa li Alla qed jagħmlilhom. Aspett ieħor li jirrifletti r-realtà minn fejn ġej il-Papa Franġisku bħala membru tal-Kumpanija ta' Ġesu, hawnhekk isemmi diversi drabi id-disċerniment, il-mod kif il-bniedem jieqaf, jirrifletti u kif il-Knisja għandha tgħin liż-żgħażagħ tpoġġilhom dawk id-domandi ħalli ż-żgħażagħ stess jaslu huma għal konklużjoni u jikbru fil-fidi. Konklużjoni oħra li nara f'dan is-sinodu kienet l-aspett ta' akkumpanjament fejn f'dan is-sinodu jidher ċar li iktar milli nagħtu risposti lesti liż-żgħażagħ, hemmhekk nakkumpanjaw liż-żgħażagħ fil-mixja tagħhom fir-realtà li qed jgħixu ħalli jarfu s-sbuħija tal-fidi li tagħti sens il-ħajjithom u fl-għaqdiet u inizjattivi oħrajn ta' volontarjat li fihom iż-żgħażagħ huma l-protagonisti, hemmhekk jistgħu jiddixxernu u jaslu anke għal xogħol illi jgħinhom jirriflettu iktar is-sejħa li Alla qed jagħmlilhom. B'dan il-mod allura il-Knisja mhix qiegħda tipproponi teoloġija ġdida imma pjuttost metodoloġija ġdida